Is-silta tal-lum li jawkoll mil-Vanġelu tal-Luqa tkompli eżatt fejħallejna l-ġimgħa l-oħra. Din mhix ħaġa komuni fil-liturġija tal-ħadd, iżda dan hemm raġuni. Id-darba l-oħra rajna l-Ġesu jgħidilna eżatt x'inhi l-missjoni tiegħu. U llum sa naraw x'kienet ir-reazzjoni tan-nies. Għalbidu n-nies bdew jieħdu gos beda jgħidilhom. Iżda Ġesu li ma jħobx idur mal-lewża. Mar eżatti f'qalbhom għax kienet jara eżatti x'kien hemm f'qalbhom. Huma għalhekk beda jpoġġi fi kliemu dak li beda għaddej minn ġo moħħhom. Jiġifieri d-dubi u x-xewqat li kellhom li forsi dak il-ħin beżgħu joħorġuhom fil-beraħ. Ġesu kien ġa ħa fama fi bliet oħra bħal Kafarnum, iżda huma xorta ippretendew li jagħmel il-marakli u rihom is-sinjali. Meta identifika ruħu mal-profeti Elija u Eliżew, dawn ma tantx ħadu gost għaliex il-profeti ħafna drabi kienu jċanfru l-poplu Ludi għandu qasijiet tagħhom. Meta hu wkoll urihom li bħal Elija u Eliżew u ma kienx ġi biss għall-poplu Ludi, din urtatom ħafna għaliex di kienet tmur ħafna kontra it-tradizzjonijiet tagħhom.